Din is-sena 40 awċi li jaħdmu mal-Gvern fil-qasam tas-saħħa ġew trasferiti biex iwettqu ħidmiethom fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex stess. Dan wara t-twessih ta' diversi servizzi ta' kura f'dan l-isptar u għalhekk kien hemm il-bżonn ta' aktar ħaddiema li jispeċjalizzaw fuq oqsma differenti tas-saħħa. One News informat li fost dawn il-ħaddiema hemm 27 infermier, 7 charge nurses, 3 iqwiebel u 3 carers li l-kol kienu jaħdmu Malta u allura kien jeħtieġilhom jaqsmu l-fliegu b'mod regolari biex jaħdmu u jaqilgħu lejxin tagħhom. Waqt li l-investimenti kbar li l-Gvern qed ikompli jagħmel fil-qasam tas-saħħa f'Għawdex u kruċjali, it-trasferiment tal-ħaddiema biex jaħdmu fi gżierithom stess qed jiffaċilitalhom iżjed ħajjithom u jagħtihom aktar ħin ta' kwalità xi jqattaw mal-familji flok jaħluh fl-iskariġġ ta' vjaġġi bejn il-Gżejjer. Waħda minn dawn l-40 ħaddiema li ġew trasferiti għall-Isptar ta' Għawdex, l-infermiera Marie Christine Karwana, sostniet ma' One News li din id-deċiżjoni għamlitilha differenza kbira f'ħajjitha u tħoss li tista' tagħti servizz aħjar lill-pazjenti. Għalija aktar faċli li naħdem Għawdex għax traveling għalija kien jieħu toll kemm mentalment anke fiżikament għasal kemm nasal fuq il-post tax-xogħol. Kont nkun ġa naqra jiena, allura hawnhekk nista' nagħti l-100% tiegħi lill-pazjent. F'dan l-isfond ukoll infermier ieħor Gabriel Ċilja għalilna kif bħalissa fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex qed isir investiment kbir fil-faċilitajiet u s-servizzi offruti biex fl-aħħar mill-aħħar dejjem titnaqqas l-istennija tal-pazjent. Jien nemmen li bħala servizzi li qed joffru ġo l-Isptar ta' Għawdex xi tejjem qed jistietu nemmen li l-pazjent u kemm aħna n-nies issa timmorru aħjar dan għaliex qed il-pazjent qed nofru l-aħjar għodda biex nikkurah, qed nefitaw li l-pazjent joqgħod jitla' minn Malta bl-ambulanza traveling għal servizz nistgħu nofrulu Għawdex u anke għalina x-xogħol tagħna jkun aħfef biex nkunu nistgħu nagħtu l-aħjar kura għall-pazjenti tagħna. Dan aħna dejjem noffru l-aħjar nistgħu għall-pazjenti biex nippruvaw nagħmluhom ħajjithom iktar faċli.